L-istorja aħna u l-ispettaklu audiovisiv li se jsir fi Pjazza San Giorgio f'Jum ir-Repubblika u wkoll is-Sibtu l-Ħadd li ġej fejn il-faċċata tal-Palazz tal-President se sservi bħala tila moderna li se tgħin biex tiġi rrakkuntata l-istorja ta' pajjiżna. Żorna tħejlijiet li qed isiru f'dawn il-ġranet fi Pjazza San Giorgio u tkellimna ma' Chairman ta' Festivals Malta, Aron Zara, li qal li qed jitħejjew ċelebrazzjonijiet denji li jixirqu u jfakru l-50 anniversarju ta' Malta Repubblika. Se jkun spettaklu għall-familja kollha. Aktar milli huwa spettaklu li n-nies ħajġu jieħdu gost b'dak li se nkunu qegħdin nipprovdu, il-pubbliku li se jkun qiegħed hawnhekk se jkun qed jieħu esperjenza miegħu. Apparti s-seta bl-aħħar teknoloġija li qiegħda tintuża għal nhar il-ġimgħa s-Sibtu l-Ħadd illi ġej, dawk li se jkunu qegħdin magħna se jesperjenzaw il-pajjiżna Malta minn xi xaddiet matul il-kisba li għamilna, u allura qed nirreferi għal 50 sena Repubblika, ħammorru qabel il-50 sena Repubblika flimkien ma' diversi kisbiet li bħala pajjiż għamilna matul iż-żmien li għaddaw. Is-Sur Zara qal li ttieħdet id-deċiżjoni li l-ispettaklu l-istorja aħna bis-sem ta' diversi artisti Maltin ikun mifrux fuq 3 ijiem bilan li l-poplu Malti jieħu kemm jista' jkun minn din l-esperjenza. Qal li minkejja l-isfidi biex issir l-attività fi Pjazza San Giorgio kien kruċjali li dan l-ispettaklu isir propju fil-post fejn 50 sena ilu Malta saret Repubblika u għalhekk quddiem il-palazz li minnu ħareġ l-ewwel President ta' Malta, Sir Anthony Mamo. Irridu nifhmu li ninsabu f'Diċembru għandek l-elementi ta' sfida kif qed tajjeb inti, għandek l-elementi ta' temp li mhux biss biex issir l-attività imma anke wkoll biex tintrama il-pjazza. Allura t-temp kien waħda mill-akbar sfidi illi sibna qudiemna. Nirreferi wkoll għal parata illi ssir ta' kull sena. Fi Pjazza San Giorgio bħalissa din tarawha pakkjata bl-armar. Imma nhar il-ġimgħa u allura l-ġurnata proprja ta' Repubblika parti minn dan is-setup irid jiżarma biex filgħodu ssir il-parata tradizzjonali. Aron Zara temm jgħid li din hija attività mingħajr ħlas u baqa' l-aħħar ftit biljetti biex min irid ikun jista' jattendi għall-ispettaklu l-istorja aħna.